Rapporti żvelaw kif l-eks kap eżekuttiv tal-Malta Gaming Authority Heathcliff Farrugia ipprova jipprevjeni il-pubblikazzjoni ta' rapport dwar ħasil tal-flus brabta mal-kazinos li kien imexxi l-imprenditur Jorgen Fenech. Iż-żewġ kazinos li dak iż-żmien kienu mmexxija minn Fenech bħala l-kap eżekuttiv kienu suġġetti għal spezzjoni ta' konformità konġunta mill-FIU u l-MGA fl-2018 biex tiġi żgurata li qed isegwu liġijiet biex jipprevjenu l-ħasil tal-flus. Skont is-Sunday Times, l-ispetturi sabu diversi ksur ta' dawn il-liġijiet inkluż falliment sħiħ fejn jidħlu source of funds tal-klijenti tal-kazino. Is-sejbiet enfasizzaw ukoll kif l-uffiċjal tal-kazino inkarigat minn rapportar ta' ħasil ta' flus saba diffiċli biex juri l-arfin tiegħu tal-liġijiet kontra l-ħasil tal-flus. Sar magħruf ukoll li allegatament kien hemm nuqqas ta' monitoraġġ ta' transazzjonijiet. F'ċett min-naħa ta' Jorgen Fenech f'Settembru tal-2019 wara l-FIU batet avviż tal-ksur, Farrugia assigura l-allegat kompliċi fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia li kienet jipprova jirbaħ il-ħin. Skont ir-rapport ippubblikat mit-Times, Farrugia kien qal lil Fenech li mhuma se jippubblikaw xejn għalissa. Heathcliff Farrugia saħansitra qal lil Jorgen Fenech li kienet jipprova joħroġ twissija minflok multa. Hekk kif il-messaġġi bejn it-tnejn komplew jiżdiedu, il-kap eżekuttiv tal-MGA assigura lis-sit tal-kumpanija 17 Blank li l-ispezzjoni tal-kazinos ma kienet xejn personali kontrih, mhux personali jur, kitiblu Heathcliff Farrugia. Farrugia li telaq mill-irwol tiegħu fl-MGA f'Ottubru li għadda allegatament qal lil Fenech li r-regolamenti kontra l-ħasil tal-flus huma stretti wisq u qal lil Fenech li kien ċert li setgħu jagħmlu progress mal-FIU. Ma rridux li dan isir pubbliku għax se jiskala bla bżonn u jispiċċa mal-grupp ta' Daphne, qal Farrugia lil Fenech xarejn qabel ma kien arrestat brabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Referenza tal-grupp ta' Daphne minn Farrugia ġiet wara li Fenech irrimarka kif il-blogger Manuel Delia kien batlu mistoqsijiet dwar ix-xejriet tal-għob f'Porto Maso minn wieħed mis-suspettati fil-qtil tal-ġurnalista. Heathcliff Farrugia ħeġġeġ li Jorgen Fenech biex jibgħat kemm jista' jkun dettall fit-tweġiba għall-ittra tal-FIU dwar is-sejbiet u l-kap eżekuttiv tal-MGA saħansitra offra li jgħin f'dawn it-tweġibiet.